نشتاق نسلم لك إن فtit ما نلتقوا ونعيد لك الباتشي ترمولاي تكون دايم مياك وفوق الفاميليا كلها تياك. اللوم أزيسك إلي فتيتك نودم فوقا مش نودم فوقا نمادتا فوقا بيتشا من سان جوان li tolqotni ferm. Dakru ġwanni jammet u jgħidilhom jien qed nammitkom bl-ilma imma ġej wieħed warajja li rrid jammitkom bl-ispirtu. U wasal il-mument u dan Ġesu mar biex jitgħammet għal Ġwanni. U ra l-ispirtu niżel fuq u li qal dan hu ibni l-Ażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Allu inti se titgħammet minni. Għadek ma tifhimx għalissa. U ħallih għamdu. Xi jumejn wara jekk mhux l-għada, Ġwanni jara li Ġesu għaddej u jitsiket se jibda l-ħajja pubblika tiegħu meta ġiew fostna tal-qaddis tal-qaddisin. Xi qaddes lili u lilek. Nistudjaw daqsxejn il-ħajja tiegħu. Jgħammet ifejjaq. Joqgħod sieket meta jgħajruh. Allura dan Ġwanni għallhom emu l-ħaruf talla. U kien hemm miegħu żewġ dixxipli Indri u liħor ma jġibx l-isem. Darb'oħra nispjegalkom għaliex id-dixxiplu liħor m'għandux l-isem, jintajtu l-isem tiegħi. U mxejt m'Andri dal-li se ngħidilkom. U dawk kienu pronti, dawn kienu dixxipli ta' Ġwanni, kienu mdorrijin miegħu. U dawn qabdu u marru jiġru. U Ġesu rom. Semaħħom iktar minn Għares, l-lum xi tridu. Għallu fejn tħammar mallem. Għallhom ejjew u taraw. U marru u jimxu, jimxu, jimxu. Imma meta dan? Se joħroġ iċ-ċavetta mill-but jekk kellu but biex jiftaħ xi bieb. Imma l-lem tagħna ma kellux fejn imitt rasu, ma kellux post. Fejn imitt rasu. Ma raw l-ebda amara, ma poġġew fuq l-ebda sufan. Waqt dialogu għaddis li bdew jagħmlu dawn id-dixxipli ma' Ġesu, ma fetħu l-ebda friġġ biex jitrejqu u jixorbu xi ħaġa. Imma eżis, indunaw din il-ħaġa. X'indunaw? Indunaw li dan li mallem jammar fil-vojt ta' qalbu. Induna intu wkoll. Jammar fil-fond ta' qalbu. U baqgħu miegħu u tlew bih. Tant intlew bih li kif spiċċaw minn dan id-dialogu ma' Ġesu telqu sparati biex ixerdu dak li qegħdin iħossu mal-oħrajn. Sibna l-Messija, sibna l-Messija. U l-affari baqgħet sejra jiġbdu oħrajn. Issa x'nitgħallmu minn din il-biċċa? Hekk silta qaddisa bil-Vanġelu, il-kelma ta' Ġesu. Nitgħallmu l-ewwel nett jien li laqatni ħafna kif dawn id-dixxipli kienu pronti jobdu is-sejħa tal-Ispirtu. M'għadux jiddejqu li se jitilqu mgħallem li kienu ilhom magħhom u se jibdew ma' mgħallem ġdid il-ħaruf talla. Semgħu il-leħen tal-Ispirtu. Inti toqgħod tisimgħu il-leħen tal-Ispirtu li jkellmek kuljum tgħidli lili qatt ma jgħidli xejn, induna għax jgħidli. Hemm xi ħaġa ħoss dak ukoll l-Ispirtu biex jgħinek kif taġixxi, kif bagħti, kif sa tirrispondi għal dik il-problema. Il-leħen tal-Ispirtu qed jgħixu fik tal-Ispirtu u dawn intlew bih u baqgħu hemm jiddialogaw miegħu. Tiddialoga xejn miegħu inti.
jinsab ġo fik, fil-vojta qalbek. Qalbek sa tkun vojta jekk inti ma tindunax bih. Tifhem, imma jekk se tinduna bih inti u sa titwaħħad miegħu f'dak li inti għaddejja minnu x'inhi l-problema. Mart u ġieħ u liedek jinkwitaw, ir-raġel qalibili jew qalbi talilu x'inhi l-problema. Ma ngħidlek ħaġa hi, spaltek ma tiflaħx għal ċerti problemi, imma spaltu iva. Itfa' fuq spaltu, mhux se jnaħħilek il-problemi ta' imma se jtik palata biex flimkien miegħu eżies, inti iġġor il-problema li għaddejja minna b'mod differenti. Jaf bik, iħobbok, imġennen biex inti tibda tiddialoga miegħu ħalli jtik l-għajnuna meħtieġa kif kien jagħmel meta kien hawn fostna. Ħlief, ġid, fejqan u jaħfer il-dak u jwissil il-ieħor. Hekk għadu jagħmel dal-babu bil-mallem tagħna. Ħalli aħna nibdew naġixxu differenti flimkien miegħu, nintlew bih, ħalli inħallu l-oħrajn jindunaw bih. Iżjed milli ngħidulhom bi kliemna nuruhom minnu Ġesu b'għemielna. Biex nippruvaw nikkupjaw dak li kien jagħmel hu, kif kien jaġixxi hu. Sam xajtana jruħ, ma qaleb l-ebda ma badbilhom xejn, ma millhom xejn. Kien biss iwissihom u jurihom u jifhemhom. Allura ngħidlek, ipprova tħaddan miegħu. Skopri li għandek teżor ġo fik. Tkellem miegħu, jisimgħek. Ħallih jiddilja mal-problemi tiegħek. Għax hand in hand miegħu ħajtek sa tagħmel differenza. Nissuġġerilek li ma tiddisappuntax, qed jistennik. Issa stess, kelmu, iwieġbek. Nawguralek li issib li kan naqra ħin u ssib sollif għażiża il-problema li għaddejja minna. Issib is-sollif minnu biss. U tinsiex, aħna qegħdin hawn iva imbagħtu imma dalwaqt ikunna miegħu gawdija eterna. Post imħejji lesta lik hemm. Ibda minn issa għejx il-ġenna għax hija taw baqa' magħna. Tellaqnieh aħna, imma hu b'mod differenti l-istess Ġesu li kien jgħix fostna 2000 sena ilu u l-istess Ġesu li jinsab u fik u qed jistennik tid-dinja miegħek. Nawguralek, sellimlek. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem miegħek.